Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Dbiet minnhom daqs tefa ta' ġebla u xteħet għal kubteħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka enti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka enti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dimi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Pilatu reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom: Jiena ma nsib l-ebda ħtija fih.
Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh iswat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, mberka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, mberka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. Bdew ġejjin qudiemu jgħidulu, islim għalik ja Sultan tal-Lut, u bdew jagħtuh bil-ħarta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, mberka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Fl-aħħar Pilatu tawulhom f'idejhom biex isalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agunija miet. Hemm huma salbuh ma' 2 oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kitba waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall u ma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħal-ħall qal kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen.
Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.